Fil-futur qrib il-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti FKNK se tkun tista' torganizza attivitajiet ta' taħriġ tal-klieb tal-kaċċa għall-ispeċi tal-ordni magħrufa bħala galliforms, passu minn fost oħrajn simili mal-lista kaċċabbli anke fl-istaġuni magħluqa tal-kaċċa tal-asafar. L-asafar li jintużaw f'dawn l-attivitajiet ikunu tniżlu trabbew fil-magħluq mill-FKNK. L-FKNK ilha snin torganizza b'suċċess dawn it-tip ta' attivitajiet waqt l-istaġun miftuħ għall-kaċċa għall-membri tagħha u ilha daqstant ieħor tiddiskuti mal-awtoritajiet kompetenti biex dawn it-tip ta' attivitajiet ikunu wkoll possibbli waqt l-istaġun magħluq. Rakkomandazzjonijiet oħrajn li saru huma li titneħħa diskriminazzjoni eżistenti li kaċċatur u nassab liċenzjat ma jistax ikun ukoll bird ringer liċenzjat u li waqt il-kaċċa jkun permess l-użu ta' apparat li jaħdem bil-batteries minn barra l-bird callers fosthom dawk magħrufa bħala flappers u rotators. Dan anke biex Malta tiġi konformi mal-pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea, dawk kienu wkoll proposti li resqet l-FKNK b'xhur twal ta' diskussjonijiet.